għal-mistri ħaħjar, għażel saqqu M-Inflex b'20 sena garanzija. Għal-aktar informazzjoni ċempelissa fuq 27-28-28-28. It-temp fil-gżir Maltin illum kien ftit imsaħħab, l-olaq temperatura 29 grad Celsius. Mal-lert lebda xita fl-aħħar 24 sija, xita mill-ewwel ta' Settembru l-hawn 374 mm.3. Nagħtu ħarsa lejn kif mistenni jkun għadha t-temp u fl-erba' tiegħim ta' wara. It-temp mistenni jkun xemxi bi ftit sħab li jsir ftit imsaħħab. Rieħ mill-punent ma jisru forza 3 li jsir forza 4. L-ola temperatura 30 grad Celsius, l-inqas 23 grad, tal-baħar 26 grad Celsius, indiċi ta' raġġi UV 9. L-erba, it-temp mistenni jkun xemxi bi ftit sħab. Il-ħamis, it-temp mistenni jkun xemxi bi ftit sħab. Il-ġimgħa, it-temp mistenni jkun xemxi bi ftit sħab. U s-sibt it-temp ukoll mistenni jkun xemxi bi ftit sħab. Dak kien rapport dettaljat tat-temp li qed jinġib lilkom mis-sit elettroniku maltaweather.com. Għal mistri ħaħjar, għażel saqqu M-Inflex b'20 sena garanzija. Għal aktar informazzjoni ċempelissa fuq 27-28-28-28.